Il-Covid wage supplement se jiġi estiż lil-hinn minn Jannar f'ċertu setturi. Ħabbar dan il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela f'intervista fuq l-istazzjon il-Ħadd filgħodu, meta kienet jitkellem dwar id-deċiżjonijiet taqlin li l-Gvern biex jwieżen lin-negozji u familji Maltin u għawċin. Fost is-setturi l-aktar milquta hemm dak tat-turiżmu. Qed naraw pereżempju li s-settur tat-turiżmu vera li bħalissa dejjem jgħaddi mix-shoulder months, imma dis-sena huma shoulder months aktar absin minn dawk ta' snin ta' qabel minħabba il-fatt li għandek il-travel huwa bażikament qed jiġi disrupted bħalissa. U allura d-deċiżjoni illi ħadna hemmhekk ukoll hija li huwa meħtieġ li nibqgħu nieħdu d-deċiżjonijiet meħtieġa u li l-għajnuna fil-forma tal-weight supplement neċessarjament tittestendi lil-hinn minn Jannar ta' din is-sena. Ma jkunx jagħmel sens li tirtira għajnuna f'mument kruċjali. Il-Prim Ministru fakkar kif l-aħħar xhur dan il-Gvern ta' fajnuna diretta lil familji u negozji total ta' 4 biljun euro li permezz tagħhom ġew salvati madwar nofs l-impjiegi fis-settur privat. B'ton skjett u direzzjoni ċara ta' fejn irid jieħu lil dan il-pajjiż, il-Prim Ministru tenna li s-sena l-ġdida trid tkun waħda li fiha jitkattar ix-xogħol, l-investiment u anke l-fiduċja. Hawnhekk fakkar fl-investiment massiġġ li sar fil-budget għal din is-sena, partikolarment fejn jidħlu l-anzjani. Kif se nwieżnu lill-pensjonanti. U xrajna, għall-ewwel darba f'dal-budget f'dis-sena in-nefqa, anzi l-investiment fil-pensjonijiet se jkun ta' biljun euro. Dwar il-pandemija, l-Prim Ministru tenna kif il-Maltin qed jikkonkorru biex jieħdu d-doża addizzjonali tal-vaċċin kontra l-Covid-19 u għalhekk f'pajjiżna m'hawnx bżonn restrizzjonijiet ġodda. Dr. Abela rrefera wkoll għas-settur tal-enerġija li għal pajjiżi oħra jfisser żieda qawwija fil-prezzijiet. F'pajjiżna illum meta għadna f'pandemija għandna l-inqas pis tat-taxxi li kellna fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Illum għandna l-orħos diesel fiż-żona euro. Illum għandna l-orħos prezz tal-elettriku fiż-żona euro. Issa tgħid li ma daw ġew waqgħu mis-sema dal-prezzijiet ġew b'kombinazzjoni? Assolutament le. Il-pis tat-taxxi żammejnieh baxx b'deċiżjonijiet illi ħadna. Il-pis tal-enerġija rnexxilna nżommuh baxx għax intervjenejna b'mod aggressiv fejn kellna nintervjenu biex inwiżnu lin-nies. Il-prezz tal-fuel żammejnieh baxx għaliex fost oħrajn kif jaf kulħadd naqqasna l-prezz, naqqasna l-pis tad-dazju u s-sisa fuq il-fuels. Jiem il-bot mit-tieni anniversarju tiegħu fit-tmum tal-pajjiż, il-Prim Ministru qal li huwa jħares il-qudiem u mhux lura, anki biex jibqa' ta' servizz għaċ-ċittadini Maltin u għawċin. Saħaq kif għaż-żmien li ġej hemm ħafna aktar riżultati sbieħ xinkisbu u qasam mument ta' sodisfazzjon fil-ħidma tiegħu bħala Prim Ministru. Jekk insemmi naf l-episodju ta' cystic fibrosis. Waħda mill-pazjenti fil-miliet saqsejta kif inhi, anzi batit li l-ewwel jekk niftakar sew. Saqsejta kif inhi awgurajtilha, għattilha x'qed tagħmel. Qalt li bis-saħħa tagħkom nista' nkun qiegħda mal-familja nikol flimkien magħhom. U jekk tgħid li kienx hemm messaġġ li għalija mill daw is-sentejn ta' ħidmieb saw sagrifiċċju all worth it kien dak il-messaġġ.